Bl-aġir tiegħu li jiddefendi l-Ministri u d-deputati ta' madwaru, Joseph Muscat huwa kompliċi mimma jiġġielidx il-korruzzjoni huwa korrott. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Partit Beppe Fenekadami meta indirizza s-sessjoni tal-ħadd tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema politika onesta. Joseph Muscat bl-aġir tiegħu huwa kompliċi. Huwa kompliċi għax min ma jiġġielidx l-abbuż ikun qed jabbuża. U smajnija qabel, min ma jiġġielidx il-korruzzjoni huwa korrott. Beppe Fenekadami qal li Muscat kontinwament jiddefendi l-abbużi u rrefera għal każi tad-deputati Luciano Busuttil, tal-Ministru Helena Dalli u l-proprjetà fiż-Żejtun, tal-Ministru Joe Mizzi u żjara l-operatur Spanjol waqt li kien għaddej il-proċess ta' tender, dwar il-Ministru Konrad Mizzi li falla fil-miri tiegħu u li ma ddejjaqx li martu titħallas l-eluf minn flus il-poplu, u l-Ministru Manuel Mallija li l-aġir tiegħu qed jitfa' l-pajjiż lura għal żmien il-cover-ups. In-naħa l-oħra ta' din il-munita kompla Beppe Fenekadami il-onestà li il-ola valur fil-politika. U sostna li fin-nuqqas tal-onesta tisparixxi t-trasparenza u jitkattru l-arroganza, l-abbuż u l-korruzzjoni.